Valletta jirritorna għal-rep wara li jelbu l-Balzan bl-iskor ta' 3-1. Valletta jmorru fil-vantaġġ. Il-cross mix-xelluk ta' Akpoveta u d-daqqa ta' ras ta' Kilian Bevis tagħleb għal kollox il-goalkeeper De Bono. Fil-21 minuta ta' ħwida taħt il-lasti ta' Guarnone, finalment ix-xut ta' Satariano jispiċċa barra. Żewġ minuti wara corner Valletta jingħata minn Piper u x-xut ta' Akpoveta ġim tajjar minn fuq il-linja minn Paul Fenech. Fl-34 minuta cross ta' Eslizzala mill-lemin u d-daqqa ta' ras ta' Akpoveta tad-diftit barra. Minuta wara Balzan kisbu l-gol ta' Dro. Il-pass ta' Angel Torres, il-finta ta' Satariano u b'xut fil-baxx Uros Ljubaramiċ jegħleb għal kollox lill-Guarnone. Fl-34 minuta azzjoni oħra ta' Elik Satariano bix-xut ta' dan jiġi salvat mill-goalkeeper Belti blajnuna tal-lasta. 5 minuti miftuħ ta' tieni taqsima cross mill-lemin taħt il-lasti ta' Balzan u x-xut mill-viċin ta' Akpoveta imdawwar f'corner minn De Bono. Fit-62 minuta xut fil-baxx ta' Kaljevic salva tajjeb il-goalkeeper Belti bil-ballun jispiċċant Ljubaramiċ li x-xut ta' dan jaħbad mal-ġem ta' xibka. 3 minuti wara Valletta marru fil-vantaġġ. Il-corner li jingħata minn Brendan Piper jola tajjeb oke Akpoveta u b'daqqa ta' ras tefa' l-ballun wara l-goalkeeper ta' Balzan. Il-Beltin jiskurjaw t-tielet gow tagħhom propju fid-90 minuta meta Sean Dimek bi free kick perfett jegħleb għal kollox lill-goalkeeper De Bono għar-riżultat finali Balzan 1 Valletta 3 partita refjata minn Andrea Xriha u l-BOV player tal-logħba jiġi votat il-player ta' Valletta oke Akpoveta.